Bħala parti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali, organizzat mid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum ninsab Birkirkara biex nintervista lil Salvu ta' 89 sena li fost oħrajn se jkellimna dwar esperjenzi li għadda minnhom kif ukoll fuq xi taqbiliet li jaf. Bonġu Salvu, qabel xejn tista' tgħidli xi ħaġa dwarek? Tista' tgħidli xi ħaġa dwarek? Forsi x'kien xogħolok, passatempi. Dak ma nsejtux naħseb jien. Meta kont għadni żgħir, mort naħdem mazziju, kien jagħmel id-deffun. U kemm kellek żmien? Kemm kellek żmien meta bdejt? 8 snin. Kont għadni żgħir. Imma bdejt naħdem mazziju, nagħmel inkisser iċ-ċaqquf. Kellik li t-soddi kuljum poga. Mela ma kontx mort skola jew? Le, ma kienx mort. Minn dak iż-żmien, hekk missier kulħadd kien ikun irid imur jaħdem. U marru skola ta' jiena mhux kollha morna għax kien hemm ma morx minnha. Ma wieħed minnu. U bdejt naħdem mazziju nagħmel id-deffun. Id-deffun taf x'inhu hu li hu. Spjegalna iktar fid-dettall. Id-deffun, t-siju kien jinnegozja jixtri ċaqquf. U dak iż-żmien kienu l-Katusi kienu ta' ċaqquf ukoll. Ma kien ikun differenti minn tal-qasrija. U jiena darba minnhom kont qiegħed inkisser il-ċaqquf. Kelli mtarqa tal-inkolmor jgħidula daqshekk żgħira. Il-monku twil daqshekk, u hija daqshekk, hekk. Kont qed inkisser. U kien qed inkisser il-Katusi. U kelli biċċa daqshekk. Għaddejt hemm taħt. U tajt ġibtu ftaħtu daqs kemm tajtu. U baqalek marka mela. Jien il-borsib dik kienet taqta daqshekk ġieġ. U mbagħad bdejt nagħmel id-deffun. U t-siju kellu żewġ deffini ħanajdulhom hekk tnejn. Waħda kbira, waħda daqshekk, kont naħdem bija jien. U l-oħra daqshekk kbira. U ħuxna hekk u minn taħt nofs tont. Biex meta inti tiġbidha, kellha fejn tdaħħal idejk biex tiġbed u timbutta. U peress li kienet nofs tont minn taħt tgħinha naqra tmur lehom u tiġi law. U ċ-ċaqquf tibda tkissru. U mbagħad tuża jdejk biex timmaneġġja l-materjal li jkollok. Allura d-deffina meta tmur lem, terġa' tiġi, twib, sakemm jisir deffun. Kif isir deffun kien ikollna xkupa żgħira daqshekk, dik insuh u għadbuh dejjem fl-art. U nerġgħu nagħmlu oħra, waħda wara l-oħra. Dik kienna ngħidulha x-xeħta aħna. U mbagħad kien nagħmel oħra rota kbira tal-ġebel rota tal-qawwi kienet biex għamel għax kellu ġardina u għamel fejn jagħmel id-deffun. U għamel dawra tonda hekk kienet mibnija bil-blokki tal-ġebel tal-qawwi tal-granit. U rota dur fuq iċ-ċaqqufek u kellek xkupa terranġabija u bil-bima d-dura, bil-bima mhux. Meta tkun lesta tiknesa l-ġewwa. U terġa' tagħmel xi ħaġa oħra. U tibqa' sejjer hekk sakemm tagħmel il-ħin tax-xogħol tiegħek. U għandek xi passatempi? Kif? Għandek xi passatempi? Affarijiet li tħobb tagħmel? Fil-ħin liberu tħobb tagħmel xi ħaġa? Kont anke timur bil-qasba hu. Jew konna mmorru bid-dajsa jiena u hija. Konna nħorġu darba fost l-oħrajn konna qegħdin nistgħu hekk u kien hemm wieħed il-bogħod minna.
Pero ma kienx bidret tagħna kien u jitlaw u aħna qegħdin hawn. Għalli tix nitilgħu fejn qabillax ma bdiex imissna l-ħut. Għatlu iva, startjajna tlajna ħdeħ u ġejna hekk, mhux wara xulxin. Fil-ġem xulxin u aħna u bdejna. Tub kif tasal xlief tadna. U kull darba ntellew il-ħuta. Jew ħuta jew tnej. Saklieta kienu nistgħu ntellew. U kunna dejna dajsa kunna naftu b'tali mod li ma toqgħodx iddur bik, għax hekk iddur bik tibda tħabbel ixlief. Allura għalluna kif nżummu d-dajsa pożizzjoni waħda. Taf kienet il-sistema torbot it-tmum. U jien kien dejjem fuq it-tmum. U ħejja jħoħseb il-motur. Allora meta nieqfu norbtu t-tmum u d-dajsa tibqa' pożizzjoni waħda u dejjem mixjin hekk. Mhux hekk, da ġembu. U aħna nitfew. U konna qegħdin nistgħu hekk. U mbagħad qatta ma baqax imissna l-ħut. U mbagħad għajjatlu l-ħija qallu għataħar qallu iva, qallu nerġgħu tilgħu. U rġajna tlajna rġajna bdejna l-istess. U konna qbadna dikun x'insajru tajjeb. U forsi kontu tużaw xi taqbiliet anka waqt li kontu qed tistadu forsi. Ma niftakarx jien. Jew xi talb. Naf li kien hawn min juża xi salvereġina tal-baħar, ma nafx hekk tafix. Salvereġina tal-baħar. X'inhija ma Meta kontu tmorru tistadu, jekk ikun il-maltemp jew tibdew tibżgħu jew xi ħaġa, kontu tagħmlu xi talba biex titlu. Biex titlu. Biex il-ġid. Jekk jaqbek il-barra fit-tax idħol. Aħija dejjem ħares li l-ajru biex nara xi sħab ġej. Nasbu biex nkunu viċin l-art. Għax jekk jaqbdek. U taqbilit fuq is-sajt, qatt smajt pa, xi taqbila fuq is-sajt. Niftakar, qas niftakar sew, ta' wieħed mor jistot, kien għodu tifel, u mhux kif kien għadna mor jistot taħħod tal-qieħ, għax jgħarru sejħu xubu xieħ, xaħġek, ismijiet tal-ħut. U xaħġek tħafifek ġifer ġili. Iva, tiftakar xi oħrajn fuq hekk fuq is-sajd. Fuq is-sajt le. Mhux fuq is-sajt. Fuq dak li mor jaqla rizzi niftakar. Tar-rizzi qabes il-baħar u tal-imħar qabes għalih. Għax kienu wieħed jaqla rizzi u jaqla l-imħar. Tar-rizzi fuq il-baħar u tal-imħar qabes għalih. Tar-rizzi tala jiġri u tal-imħar baqa' fil-qiegħ. Ma smajtix. Kien jiru ħafna xortija. U kellek xi esperjenzi tal-gwerra wkoll. Jekk mhux sejra żbar kellek xi esperjenzi tal-gwerra wkoll. Għax imbagħad ma rbieħ il-melħ ta'. Meta bdejt bieħ il-melħ, pa man nannu. Meta bdejt? Meta bqajt ġbajt naħdem ma' tsir qed nitlaq. Kemm kellek żmien, pa? U dak iż-żmien kelli qisu xi 15 sena. Meta bdejt biħil. Għax il-gwerra spiċċat meta kelli 15 sena wkoll. Għax il-gwerra għamilnija nagħmlu d-defuna, no? Ħejja kienna nkunu jiena u ħejja jitlaq jiġri l-barra u jien noqgħod waħdi. U ma fl-aħħar iddejjaqt u sebt l-ummi għattela ma rix nibqa' mmur. U meta kont biħil-melħ intqajt ma' xi nies li kienu jgħidu xi taqbiliet bejniethom. Ma niftakarx. Ma tiftakarx. Kont mbagħad missieri ma najseb li ġob, tox l-għada meta waqaf minn hemm l-għada sebt naħdem. Missieri għadni mbagħad għax jien għamilt fuq xi 10 snin jew iżjed nbieħ. U kont ninżel ħamru u l-marsa u l-msida. U kultant kant imur l-musta u n-naxxar. U darba tal-musta kant tal-musta. U kien hemm kelli xi uffini jien kienu sbieħ veru kienu sbieħ.
U kien tfajla u umma u għalta nara kemm huma kapriċċjużi dawma għal fejni. Kemm huma kapriċċjużi ta' x'inhi? Kemm huma sbieħ. Tok għalta kemm huma sbieħ, kien jużaw ċertu diskors. Diskors li ma. Għalta nara kemm huma kapriċċjużi dawn. Inti tgħid li di darba morna San Pawl il-Baħar. Konna 21. Komplija. Għajdin, Meta morna San Pawl il-Baħar, dik kont nismaħħa ma tħaddieħor ta' mhux waħdi, mhux ma vintaġġ xejn. Darba morna San Pawl il-Baħar bil-ħmora marru ta' għax il-ħannija bdiet tiċċekxek, il-ħannija taf x'inhi? Għajdin. Kun oġġed biex ngħidu hekk, libsu fuq il-ħmora. Ikunu mdawwar bil-ġnieġel. Ġnieġel żgħar jew kbar. U l-ħmora tċekxek għadhom huma sejrin San Pawl il-Baħar dew iċċekxku dawn. Darba morna San Pawl il-Baħar konna 21. Ħadna l-indrim il-karnu magħna bil-kitarra u l-violin. Ismijiet tfinta inti tukolli li ġef moħħok. Kienu jagħmluhom dan l-affarijiet. Fejn kont tismaħħa padik? Fejn kont tismaħħa? Fuq xi diska. Fuq xi diski smajta. Fuq ir-radju. Għax ma nafx minn kienu. Għax kienu ħafna minn jgħanni hekk. Ejju, dik kienet oħra. Mbagħad għax għatlek in-nisa kienu jgħannu bejniethom, ma dak fuq il-imħabba kienu jgħannu ħafna. Tiftakar xi taqbiliet oħrajn? Niftakar ta' niftakar dawn li kont nismaw. Mhux hekk imbagħad. Illum is-sebt dit fajla probabbli. Illum is-sebt l-aħħar tal-ġimgħa. U għadha l-ħadd indum għal-qum. U d-disa ta' d-disammur nisma' għax ħanini hemmhekk hu. U tkompli. Kienu jagħmlu ħafna hekk. U għal xiex tintuża din, hekk kienet tgħidha tfajla, kont tismaħħa minn tfajli tgħiduha spiss. Xi nisa tismaħħhom jagħmlu jew hekk qed tifhem. U mbagħad kien moħra. Iżżewġtu żewġi siefer. U qisni waħda mhix miż-żewġa. Għandi x'niekol u għandi x'nixrob, imma qalbi dejjem sewda. Għax il-maħbub tagħha ħallija ma siefer. Kienu jagħmlu ħafna hekk. U naħseb mela kont tismagħhom spiss biex tallimthom bl-amment. U fuq l-imħabba mbagħad pereżempju kien hemm xi ħut oħrajn, niftakar xi ħut minnhom. Dawk għajnejk iċ-ċelestini. Dawk għajnejk iċ-ċelestini, qed tgħidli din. Xabbaħthom il-baħar b'nazzi. Jekk iddur id-dinja kollha ma sirx minn iħobbok daqsi. U tagħmel il-kara s-saraċin. Qalbek xorta waħda. U b'sigarella marbutin. Dik il-merti tkun għalina biex tifridna minn xulxin. U daw in-nisa jgħiduhom ukoll. In-nisa kienu jagħmlu ħafna hekk. Tifhem. Inti kont tgħidli di wkoll. Taħattart is-saraċini? Dik oħra. Taħattart is-saraċini. Taħallija nistajbin. Ta' bil-kirkara tal-kuruna u l-ara għarin aktar tħolin. Kienu jinterpretaw da xej differenti, ma jina rranġajta naqra motiħu. Tiftakara kif kienu jinterpretawa wkoll? Tiftakara kif kienu jgħiduha? Jien, x'inhija? Din li għadek kemetli, għax qed li rranġajta ftit, tiftakar forsi kif kienu jgħiduha wkoll? Kienu jbidlu l-kliem allura pa? Jiena nintroduċija bħala l-aktar nisħol, l-aktar tħolin. Huma kienu jgħidu naraw rin il-ħallelin. X'inhija? Naraw rin il-ħallelin. Darbohra niftakar oħra ma din m'għandix taqsam. Speċi mhux fuq l-imħabba jiġri. Ma jimpurtax jgħidilna.
Daka kienet xudi probabli kien dak iżjed. Dak fuq li jara Janni u li jgħidulu. U kien joħroġ barra Janni joħroġ ħafna nies waraħ jisimgħuh. U darba fost l-oħrajn kien għaddej Janni minn fejn l-assa u ħarġu l-pulizija jaraw għaddej mill-bib tal-assa. U ma lejtu mhux ħaġa. Għallhom is-surġent jixrob il-birra u l-ispettur jixrob l-imbit. Għallim il-pulizija jparraw l-assa bil-ħallil jagħmel li jrid. Tajjeb. Għali l-ek tal-gallerija dik kontrajt film. U kien hemm ċertu Joseph Kallija, Malti, kien jaħdem fil-films fl-Amerika. U jgħidu li kien minn taslima. Pero darba n-sortax films jieħu xi parti fih. U kombinazzjoniet darba kien għaddej fi ġnien, kien hemm xi mara jew xi tfajlex ma kienx ma ġenbu kienet il-but minnu. U qbad Janni Delanja għali l-ek tal-gallerija. U ma għadniex kollha niftakar. Għandna isu nofsa u ma komplijiex. U ma qiegħda hekk għali l-ek tal-gallerija. Idħol ġewwa ħsebnu bietek. Ħutek koroħ kollha żewġu u men sabiħa ħadd ma riedek. U x'kien jgħannu għana hekk kemm trid imma diffiċli biex tiftakarni, ma kienx imur nisma'. Anzi, tibqa' tiftakar għax ġieli smajthom darba qed bħal dik tas-surġent u bqajt tiftakarha. Vera ġifieri. Qabel kollox konna ta' darba jiena kont qiegħed hemm kien hemm okkażjoni kien hemm xi festa ta' xi ħaġa jgħidlek biex fuq il-Madonna kienet. U kien hemm talba lill-Madonna tal-ħerba u l-propostu. Dit-talba qatt jgħidha u n-nies jgħidu miegħu. Għadni niftakara sal-lum, ma smajt għadda kien torni żgħir. Sal-lum dik it-talba ngħidha. Mela jgħidilna wkoll, għajdilna wkoll. Forsi ndum naqru. Ma jimpurtax, ma jimpurtax. Qiegħda hekk, talba sabiħa ta'. U Madonna tal-ħerba, u Vergine Inkurunata, Sultana tas-sema u tal-art. Teżur, bħalissa jien moħħi qiegħed naqra. Tiftakara. U Madonna tal-ħerba, u Vergine Inkurunata, Sultana tas-sema u tal-art. Teżorira tal-grazzi kollha ta' Alla, avukata tagħna, qudiem it-tron tal-imħallef divin, u qudiemek għall-kubtejna. B'tama u jien minnek niġu mismuha. Lek nirrikorru f'dan il-nikettana u Madonna tal-ħerba fil-mort ix-xer it-teżori tant kbar. Inti t-dan l-lom, l-imbik ma ħallet l-irsien, il-baxħara ħlis mill-lara, ix-xittajt it-muħa l-imniktin, farrax li tħos benin. Dawra lajnejn dak lajnejn ħelwin, matina l-grazzja l-fidi soda qegħdin nitolbu. U Madonna tal-ħerba nitolbu biex kollu l-ġejn, kompli xerret it-teżori tiegħek fuq il-papa, fuq il-mappa parċet qottana, fuq il-kleru kollu. Fl-axħar net nitolbuk u ħarru Vergine tal-ħerba. Sabiex kif dejjem sibnik maħna u tal-ħajitna, ekk kolkom prezenti mitnewlinna jdejk fl-axħar nefs tal-ħajja tagħna. Amen. Proset. Proset. Bħalissa jena naqra għaxkif. Ma naqra il-mapa. Narta sibti mur tal-ħerba, Vera. Jibqaw jiftakru tal-gwerra, tal-gwerra. Iva. Jgħidu l-erret. Ma tal-gwerra ma tantx kan tieħu pjaċir. Min jaf kemm kienu jgħidu xi talb, kienu jgħidu naħseb talb. Fix-xeta kull flaxija jgħidu l-użorju. Għax kienu ħafna jgħidu fix-xeta. U kien hemm forsi xi taqbiliet jew talb li biex ibedu d-deni? Kienu jgħidu ma kienx nagħti każ tagħhom jien. Il-gwerra ma tafix kemm jekk jafra, għax jien ħaqtam il-bidunet. Jien niftakar il-Mr. Chamberlain, Prim Ministru Ingliż kien għalija dik iż-żmien. U ma nafx kif rajtu jien nieżel mill-ajruplan u kien mor jiddiskuti ma' Hitler. U Hitler ma rridx jof. Hitler jiġieli trid. Għax kellu minn għalhekk kellu biex il-baħ id-dinja mur jgħidu l ħajitlef pajjiżu. U
meta fuq il-gwerra, meta bdet il-gwerra, jiġu t-Taljani l-ewwel, jibqgħu fil-għoli, ma jkunux jiddajfjaw dawk, jibqgħu fil-għoli, daqshekk interoġ ġej l-ajruplan. Darba konna qegħdin law fuq lejn tal-Bola. U qed narawhom ġej minn fuq Sant'Andru tafu fejn, minn fuq Sant'Andru minn hemm. Ara fejn qegħdin, għana fl-għalqa konna. Ma kienx fjatteri jew hekk. U f'daqqa aħna nisimgħu l-bumbi niżlin. U kienu niżlin fuq l-erdrum ta' Ħalluqa minn hemm fuq l-erdrum ta' Ħalluqa. Il-bumba kienet tinżel hekk, mhux hekk. Ara kemm kienu target tajjeb ta' il-bumbi ġew fuq l-ajruplani ġa l-erdrum ta' Ħalluqa. U darb'oħra fil-gwerra il-meħ għamuh bil-raxin. Il-meħ bil-raxin. Għax kollox bil-raxin kien. Bil-meħ għamuh bil-raxin. U missieri kien imdurrimu l-ħazzabuċ fis-Siġġiewi. U ħadu ulu. U taf ħal-balzun, ħalli jew ħattart. Dak xkorru meħ fil-xar jaqas jaħluwa. Bejnietom maħseb wara. U kienu nġibuħ għanna l-meħ, ndurruhom kena murru jina u ħija. U għandi retratt u ma nistax nsibu. Retratt żgħir, imma konna qegħdin fejn il-bib ta' Sant'Anton kien ġej jillaw bil-ħmara u ħadilna retratt, għednielu jaħdilna retratt, kien għedja tal-tala posta jew retratt. U kont liftu. Kienna ġej minn ħattart. U mbagħad ara kemm kien il-meħ kemm kien prezzjuż għax kien sħars. U mbagħad li kien jibqalna post tirrapportuh biex terġa' jiżżomm u inti meta jerġa' tiġi l-ġimgħa li tmur tqasmu tieħu lilu stess. U għana m'konniex nagħmlu hekk. Konna mmorru bieħ. Taf kif konna mmorru bieħ, konna ninżlu l-imsida. Strada Nassi kien jisimha triq għax għadu niftakarha. Nħabtu żewġ bejbien mhux ngħidu għax qabel fl-antik kulħadd jgħajab li għandu, nħabtu żewġ bejbien għadhom tridu meħ, ejwa jiġu. U bat waħda tgħid l-oħra, oħra tgħid l-oħra, dejjem ġejjin sakemm ma jibqalna xejn. U mbagħad jien kien niftakar li kelli 14 sena għax l-eċċitazzjoni jien. Ma kellux permess imur inbieħ, għax kien donni żgħir. U l-eċċitazzjoni minn hemm, minn l-imsida. U mbagħad darba fost l-oħrajn inselta xi ħaġa jien lejn l-imsida jien waħdi ma ħallit il-ħija fejn kien bil-ħmur hemm fuq. U għajat li wieħed, li jismismu. U ta' tfal li kien tenxin kien donni żgħir b'sajt minnu. Raġul għandu ċerta hekk serje ta' fuq. Għatlu xirtriġen, għalli b'ejja, għatlu wijin, għalli doħor il-rapportuħom, għatjgħalli minn il-rapportoni. Għalli għazdor, biew xalli nissieħ. Għalli unkom għaddu bjax expenses sieħ, il-nofs inqas. Allura rasnieħ, ma għaxbux umurru għadden n-telfuħu. Għaddan kien ikallu xkoraj, għaddu bjaxħa bil-kejla l-kejla. Għax dak iż-żmien hekk kienu jbieħ bil-kejla tal-grocer. U kienna għattajnija hekk. U darba minnhom kien hawn wieħed. Kienu jgħidulu tal-krudeltà. Kien jara xi wieħed inigges il-bima jew hekk. Jagħmlu ċitazzjoni. Kombinazzjoni hija għala waħda minn għandu. Kien qed jinsab u t-taħrik l-għasfur li għamlu, għax kien jgħamil għasfur fuq xisima bieċa qasba tkun twila daqshekk jisu. U kien jgħamlu jibtu minn saqaj l-għasfur u l-għasfur ikun jgħat fuqa, jpoġġi fuqa l-għasfur. U meta li jielu, l-għasfur jgħamil hekk, għala jgħamil ikun għadda jasfur jixtaċi jħajru jinżel biex taqbdu. U kun għamlu ċitazzjoni l-ħijadma. U jien kont nafxinu, kont rajtu.
Kien joqgħotaw barra kombinazzjoni, naxxarrot. U meta U darba konna qegħdin hemm jiena u ħija nimsida l-istess. U konna bil-ħmar, naturalment. U konna niġu ngħidula naqbdu triq it-Turri. Kien jgħidu triq it-Turri tiġi triq inti sejr San Ġwan. Fejn l-oratorju, ta' fejn l-oratorju. Konna niġu hemm. U bad niġu it-Turri simmu. U dan ġi warajna bil-rota, kien ikun bil-rota jimxi warajna bil-ħmara, aħna bil-ħmara u jimxi mux jeke, il-bil-rota jiġri iktar. Nħija għetlu donġi jinsubna to, għetlu donġi għas-satana. Undunajt. Umbat, tħanna fesqo, u jena għet markajtu għet s-sadun, mse nexxili għamlinna xej. Umbat tħanna fesqo. U sibni ħjala, u jibqa ġej, għarajna. U xkien sibni ħjala, donna l-ura. Un-bat ma ta' donna l-ura, dabbar rosu, marna xuru xamlinna waħda. Għata s-satana, jien kent nofu, u kent rajtu. U ħija kien għadu tal liħor, Giuseppi, kien ikbar minn 2 snin. Għax issa miet. Miet ta' 94, to? Ma mizzajr. Għamel zmienu fl-armi. Dok fl-armi baqa. Dok għamet kellu xi 18 sena daħal fl-armi, kien għal ma bdiċ il-gwerra. U baqa fl-armi, naturalment, għax mbagħad daħlet il-gwerra. U kien xogħlu kien fuq Coast Defense kien jgħidula. Kien għal fortizzi maċtut, dak kien neħetlek tal-li kien hemm. Kien jgħidulhom tal-Coast Defense. Kanu qegħdin għal fuq il-baħar. Ejju. U ġili kuntant kien jiġi darba ġew dawk ma nafx kienu xi U-boat kien jgħidulhom li boat fil-gwerra du naturalment, u ġew jattakkaw il-port. Jien niftakru smajna ħafna sparor aħna, u ħija kien bil-lif, u l-fortezza qed tispara. Minn hawn nduna li qed tisfissa forsi daħħalha f'moħħu hekk kienu kombinazzjoni, u kien għamel gwerra kollha hekk ħija, u meta spiċċa mill-armi mbagħad taf ġob ieħor u kien baqa' qisu fl-armi, taf xogħol fuq ir-renċijiet. Jew waħseb ir-renċijiet. Hemmhekk kien qalbu ħafna x'kien meta jkollu ċans kien imur jistot. Kien iħobb imur jistotu. Tal-weċċ. U meta kontu tbiħħu l-milħ tħabtulhom in-nies jew inkella tħabtulhom kontu lin-nies id-dar. Le dawk l-4 tal-gwerra qed insemmi mhux għajniex nagħmlu hekk ta' żmien qasir mhux. Dak il-perjod. Ħabta żewġ bibien mbagħad jiġu xulxin huma. Ma konna nagħmlu xejn iktar. Minn dawk kontu tajtu fit-toroq meta tbijaw il-bel, kontu tajtu? Ejja. X'kontu tajtu pa? Xi tittaj, kif qed ngħid hawn tal-melħ jew mal-ħabjat, darba kien wieħed u ma ġenniex moħħi, qatt ma tajt kwas kien jgħid melħabjat. Għalli ma naħmux kellu abjad. U ma ġenix moħħi ngħidlu li kien hawn il-meħrosa. Għax kien hawn meħrosa veru, mhux abjad. Dak taf kif kien, dak meta kien jiġbruh, għax jien ma nieqaf qatek nibda sejjertu. Meta kien jiġbruh, is-Salini, għax jiena is-Salini naf is-sistema kif kienet tinħadem, għax jien ġejju sejjer minn hemm. Dak kienu fl-irkejjen tal-għadira kien il-meħ kien ikun fin iktar. U kienu kull rosa. Dak il-partijiet tal-irkejjen, bes. Ġifiri mux kienu kienu għabjed mela. Dak kien jaħdmu bil-lejn, ta' biex t-telleħ. Biex t-telleħ bil-lejn, bil-nor ma taħdemx. Bil-bisħona li kunem, għax kienet tam ħafna, għax huma maħsubin, dawk ġej minn żmien il-kavallieri.
minn għalija jien għandem żmien twil. U magħmulin b'tali mod li x-xemx taħkem iktar fuqhom, għalhekk kienet ta' ħafna sanx huma qegħdin daqsxejn l-isfel mit-triq mill-buħar. U s-sistema kienet kien hemm 20 għada jara 10 u 10 ġiex indoni jekk. U fin-nofs kanol biex jdaħlu l-ilma. U xej, l-ilma daħluh waħdu, m'hemmx moturi u storbi. Għax barra l-ewwel għadija tkun konnessa mal-baħar dirett. Kellha bieb u biex iddaħħal l-ilma tittalla l-bieb u jidħol l-ilma. Tittalaq biex ma jidħolx l-ilma. U darba kant qiegħed hemm, mhux darba kien ġej sejjer. U kien hemm dak li jiġri kellimna, qed naraw jiġri ġieli l-għadira. Jiġri bil-fuxna fidejh. Oħna, naru xinu jgħamil. Nsibuħ jiġri, daħlu ħafna moletti. Kull wieħed daqshekk. U jien nselt miegħu u tlajt niġri. Bżajt minnhom ġew jiġu ġasaqajja. U sejjeret ilhom qabaċċi 6 u kull wieħed żul minn kienu sbieħ. U jiena ma bqajtx hemm. Is-sistema kienet li l-għadajjer jaħdu minn din l-għadira li tirċifa mill-baħar. Allura kellha bieb ieħor l-għadira biex tdaħħal għall-għadajjer. Mbagħad meta jasal April kienu jmur jaħsluhom, jmur darba magħhom naħseb. U l-għadajjer kienu jkunu ndona bil-art taċ-ċangatura. U l-indona l-oħra l-art ramel, fuq il-ramel bess. U dak kien jgħidulhom tal-ħmira. Allura l-ilma li jidħol mill-baħar, l-ewwel ma tirċevih din. U mbagħad jieħdu minnha u jqasmuh f'tal-ħmira, mhux f'tal-melħ. Għalhekk jgħidulhom tal-ħmira. U l-ilma jibda jiggrassa bil-qawwa tax-xemx. U mbagħad meta jinħaslu f'April, għalu ċertu żmien, jinxfu, u mbagħad jibdew jieħdu minn tal-ħmira, jaqasmu ġafijhom, u jiftħu jarqu l-imma dejjem jimxi. Kellhom biex jiġbduh l-imma mhumiex bil-moturi, kellhom pompa kienet wiesa tunda hekk, u wiesa daqshekk, hekk. U kienet twila daqshekk. Hekk ara. Kienu jinniżlu ġel l-ilma hekk. Għax kienu kien hemm ħufur tal-apposta biex iżomm l-ilma hemm. Naturalment il-kanol jibqa' sejjer hemm matul l-għadejjer. U kienu jinniżlu ġel l-ilma hekk, meta kien hemm bżonn jiġbdu l-ilma. Ħadmuha u tiġbed l-ilma. Jien ġieli mort ndawwar xi 4 dawriet. U ma kienet tiġbed ilma. U tħossu li qed tiġbdu l-ilma tħossha jibsa. Tifhem kull darba li tagħmel kienet tiġbed ħafna. Semmejt li t-talb l-ewwel, tiftakar xi talb ieħor antik? Li tiftakar bl-amment talb? Minn għalija semmejt li qabel l-intervista ta' Santa Rosa. Kif? Ta' Santa Ta' Rosa. Santa Le dik Rosa. mhux dik taqbila kienet bess. Imma t-talba ma fiex jien, għax it-talba kienet tgħidha ommhom. All right. Ma nafx kif kienet tgħidha, u ma parti mit-talba kienet tgħid li titlob il-Santa Rosa. U mbagħad kien hemm tija Sarena tqabbilha tgħidha mal-ħmora u mal-Mosa. Għax kienet ċajtira ħafna, dik qiegħda l-Awstralja. Dik ikbar minni. Kienet xi ħlewwiet ta' kitarrini. Kif? Dik kif kienet? Xi ħlewwiet ta' kitarrini. Dik ta' fuq kitarri imma. Dik ma nsejtiex jien. Xi ħlewwiet ta' kitarrini. Kemm jagħmlu sabiħ mal-lejn. Ixoqqu l-lup, ixoqqu l-għadam, bidmuħ qabżu mill-għajnejn. Tajjeb. Kien ikunu ħelwin, ikunu sbieħu. Ejdila l-istorja ta' dak Pawlu. Dak Pawlu li kien joqgħod ħdejn. Dik għan joħra dik. Dik għan joħra. Dik kien wieħed, kien degħet miskin. Baqa żgħir daqshekk. U fejn kun joqogħdu is-sajt tagħhom bid-djar
s-sajt liħor, ħatta s-sejjeħa xala, kienet għala. U kien joħraġ, fil-ħodu ma kien jgħamil xejn, ma kienx kapu ġeħal xejn. U joqgħod jilab xi biċċa fid-diferru ma dat-toqgħod tal-ħajt. U kultant kien jinżel naqra, fej Vitor kien jisimma, Vitor tal-lira kienu ngħidula, jew tal-lira jew ta' Prisu il-laqam. U din oħta kienet iż-żewġet il-ħija. U hi kienet ħabiba, din Vitor kienet ħabiba toħti il-kbira li jeni. Għaddik mietet li jeni. U din kienet tħobb t-ċajta. U kienet meta nizaj xi naqra ħdejju, kienu viċin xulxin id-djar tagħhom. Kienet tgħidu Pawla għandi li waħda. Kien jgħidilhom mhux illum. U dejjem jgħidilhom mhux illum. U kull meta jinżel ħdejju, kull darba tagħmel Pawla għandi li waħda. U darba minnu Alla l-lumna għandi lek waħda. Alla ġdaw ta' qamar tal-lejla. Alla talab il-pipa fħalqu. Alla wizbieħ u għaw il-koroħ, Alla kulħadd jibqa' kif Alla ħalqu. Alla kulħadd jibqa' kif Alla ħalqu. Alla għadja ta' wieħed moħħu f'postu. Jenna nofax għadet jenna jien. Kif għandi jela, Ma konċ hemmi. Dak kellu xi 6 oħra ħawtu ta' kienu familja kbira. Missiera kien jaħdem fil-ġebel, dak iż-żmien kienu ħafna jaħdmu fil-ġebel. U jekk missejja żbal jien, missieru id-dor tagħhom kienet ġiebja. Fuq ġiebja kienu joqogħdu, id-dor kienet mibnija fuq ġiebja. U kellu ġnien rajt anke d-dormu għandhom darba. U kienu xi mogħża qatluha, jew metetilhom, għandkom metetilhom mhux qatluha, u tifluha fil-ġnien. U Don George għandkom kien jismu mara għalija missier Abra, missier Don. Għallhom dik sar, għallhom dik nieħu biex tgħidha minna ta' tafli smajt il-żvareni, l-Abram Hodon Pawlu, li għati għadni il-Vitor. U ħareġa minn taħt il-ħamrija u ħollaha minna. U sajru. Għara xistunku kellu. Għandek kellu stunku, asma ftaxiex. Nisba l-ħuħijiet, għaxin dak kienu xie sittaħwa u kellu. U niftakar l-Abram jgħid, Abram kien jismu ħuħ. Kombinazzjoni kien jħu xogħol tal-ġebel u matul iż-żmien kienet naħdem bit-trakk u mbagħad u kienet noħollu x-xogħol. Il-dawn jiġi ħuħ. Tiftakar iktar taqbiliet minn dan iż-żmien, tiftakar minn dak iż-żmien? Niftakar ma kont għandi ninsa, ninsiju. Tinsejhom mhux kultant waqt li tirrakont. Kont tajli di, Bonasira li kija baħar, fuq il-baħar di u kif Dika kien xi nies kienu ma xatt il-baħar u kienu xi persuna qalet bil-għanja. Għannet waħdek, Bonasira li kija baħar, Bonasira li kija blat. Jena fis-sajf niġi nżurek u fix-xitwa nabbandonak. Niftakar ma nerġa' ninsihom għattifa. Għax kien jagħmlu affarijiet. U f'darba jekk tibqa' tiftakarhom ġifieri din l-għanja darba smajta. Mela. Darba u tibqa' tiftakar. Ma tibqa' tiftakar, mhom dak kont żgħar mhix issa. Issa moħħi. Imma għadek tiftakarhom. Issa mara ħana ngħidulkom waħda tal-qampina l-kbira. Il-qampina l-kbira għandha żmien daqsi ta' meta twelet inġiet. Dak kien ewwel propostu Bornici. Għax ewwel propostu mhix kappellon jew arċipriet. Jgħidu propostu. U meta ġidda l-qampina, il-kaptan sib xi oġġezzjoni u ma kienx ħajħod tal-qampina. U
naturalment ħa interess ħafna biex x'ismu Bornici, propostu Bornici, sib oġġezzjoni biex jara kif se tinħaddem Ampjena. U b'mod jew ieħor iftehmu kif se jaħdmu u l-Ampjena niżlet. U ġiet fl-art, niżlet l-art. U għalewlu waħda l-propostu. Għallu ma xalih il-propostu tagħna. Kemm hu raġel fuq l-irġiel. Qabel niżlet il-Ampjena, il-vapur ma mara imkien. Jien kent nisma' tomma mhux se toqgħod tiftakar. Tisma' affarijiet. Kent nisma' Għandi. Għandi ġiżida issa. Tiftakar xi ħaġa oħra tal-aħħar? Naħseb daqsxejn għax Għandek raġun. ma naqbadx. Jew xi waħda tax-xudi oħra pa. Kif? Minn dawk tax-xudi li kien jgħid fit-triq. Tiftakar xi oħra? X'xudu merċellix waħdejn Għaddilna. tal-assa Ejjejja. u għalilek tal-gallerija. Dik ma ttilix naħseb. Tal-gallerija t-tiela. Iva t-tiegħek. Ejwa għalik. Ħadd marida. U n-nisa qabel kienu jħobbu jibaħru. Speċjalment fi żmien ta' qabel kienu jħobbu jibaħru. Bil-weraq ta' żebbuċ. Dik għandek Forsi niftakar. tiftakara il-taqbil. Dak kienu baħru jgħidu. Ej, Dak għam meta kienet toq il-Glorja. Ħames l-għada tal-ġemma kbira, is-sebt. Kienu jibaħru fid-dor. Kienu jkunnhom ftit wuraq ta' żebbuċ, miexef, jaħarquh, jibda jagħmel riħat fuq. U jibda jaħraġ dak id-daħħal minnu u jdur mad-dor u jgħidu t-talb. tiftakarhom it-talb. Ma Tiftakarx niftakarx. kienu jgħidu pa. Tiftakarx kienu jgħidu. Le, ma niftakarx. Ummi darba kienet qed tinkalja l-kafè, ma nsejtu t-talb. Għax iktar in-nisa kienu. Bejniet. Umma kienet tgħid ħafna talb. Kienet tixtri kafè nej. U kellha nkaljatur jgħidulu. Nkaljatur ismu miegħu jinkalja. Kien reċipjent daqshekk, u jesa daqshekk, jitfew il-ħatab fih. U mbagħad fuq do reċipjent jagħmlu l-inkaljatur. L-inkaljatur kien ikun tont, hekk, kien ikollu fuq xi puġġi, fuq il-nor, għax il-reċipjent kien ikun hekk, mbagħad hekk u jarġa' jagħlaq hekk naturalment. Mbagħad minn għalaw kien ikollu fuq x'puġġi l-inkarjatur. Mbagħad puġġi l-inkarjatur fuqu, l-ewwel tagħmel il-kafè, u mbagħad puġġi fuqu. U mbagħad tibda ddawwar, in-nor kien hemm in-nar, u dak dejjem qed jitħawwad. U kienet toqgħod tinkalja hekk il-kafè. Mbagħad meta sajru il-kafè u jiksaħ, mbagħad kien il-mitħna bħal m'għandek inti, mitħna daqshekk u jesa daqshekk u għolja daqshekk. U fin-nofs titfa' l-kafè. U mbagħad kien hemm x'isimha biċċa biex ngħidu hekk biċċa ddur u tkissru l-kafè. Ejju ddur u tkissru jgħaddi minn taħt jiġi ġa kexxun żgħar daqshekk. U tbattlu u tarġa' tkompli titħan. Kienu jitħnu hekk għax kienet qabad ummi kienet qabbalna noqogħdu niftħu kafè meta konna żgħar aħna. Ma tiftakarix in-nanna pa. Tgħid xi ħaġa xi talba jew hekk waqt li qed Kienet tinkalja. tgħid u ma kienx ngħidlek ħossin, qatt ma darba kienet qed tinkalja l-kafè kien hemm mitzija ma' ġemma tgħid it-talba u tgħid magħha. Kien għax fil-ġimgħa nur ta' ġimgħa fik-tlieta nieper kienu illum ftit għadhom minn idoqqhom tagħhom għax minn hawn nisma' nieper fik-tlieta. Nur ta' ġimgħa imma biex fakruna fl-erwieħ. Biex nitolbu għal l-erwieħ. Tifhem? Għalla kien jidoqqu nieper dik is-sistema. U kien jgħidu xi talb. Kienu jgħidu xi talb. U
U nipel doqqu jisu bħal meta tisma' li meċċiħat tin tan bum. U darba ridna nitilew. Naraw din qampina ħna l-kbira, għax il-qampina kbira kienet ilha u tilejna l-Garregora ħna. Biex niġu fejn il-qampina, biex niġu fil-Kamp Nord, ta' u tok wieħed meta wasalna viċċejn, laqgħet tok wieħed. U donna niġu l-issel. U bad ħarġana waqfna għandna mhux il-qampina. Taf kemm kbira għend. Taf kemm kbira. Jien naftam kbira għax tlajt darba. Kif titla' kollhom titla' sa fuq net u tiġi fuq il-Kamp Nord fejn hemm il-Niepel, kif tidħol inti ġal-qampina tidħol. Għara kemm kbira. Il-Kamp Nord l-issa tal-Kamp Nord ħadetu kollu. U kif titla' tidħol ġafija. Mbagħad tintwarrab u l-irsin tagħha miċċajta ta' kienu jgħidu li fih 5 qnatar u ma daqshekk fih ta'. U daw daqqew libra jgħidula dak kien nitlajna. U fl-aħħar doqqej tok wieħed imma. Bom, għaxi kellha ħoss. U naraw għax dak kienu nisab fuq dak ix-xogħol il-qabbina kbira ma mhux induqqajjin ta' tkun taf għandek ta' jien kellu ma jemmexxilek. U dan meta ġibet it-tok li jmissu l-irsin ġibdu leħ. U mbagħad ma sejjelek biex ma jarħbax man-naħa l-oħra biex ma jdoqx tokk ieħor għalhekk hemm tqil l-irsin ta'. L-irsin tagħha ta' mhux xi qampina taqbad sejjelek ta'. Għax għandar sintiqi. Allora meta il-tok iġbdu leħ. Meta jkun sejjer jibda sejjer juża saħħtu kollha biex iżommu. Biex ma taħbaċ l-oħra. Meta doq mota ġeju sejdu kurrajt. Għax inti tenu l-irsinanzi biex jasal. Umma dak meta doq tok wieħed. Għax kbira taf kemm kbira titmur u tidħol ġafija. Ġafija il-Kamp Nord kienet ħadetu kollu. U fil-festa ta' Santalina mort darba li ju diħla mort nara dis-sena mort nara diħla u bdejt nħoros lej il-Kamp Nord u nara l-irsina għaddej. U l-irsina għamlu xfufu u għek biex. Allora bdejt nara l-irsina għaddej b'dawk. Peress tal-festa zajnu l-istess. U biex daħlet, għax il-Kamp Nord għandu 4 twieqi. 1, 2, 3, 4. Min fej daħlet, kellhom jidħlu l-ġebel, jaqraw il-ġebel biex jitwassal bieb, għax ma kienx tgħaddi. Kienet kbira ħafna. Ma kienux jagħmlu xi taqbila fuq dak li kien tiela bil-qampina li tellaħħa, kienet taqbila fuqha. Ma nsejta tu. Nsejta wkoll. Nsejta, naħseb. Ma importax li tiftakar fil-każ. Jien niftakar minnha ir-responsabilità li biex itallaħħa. Kien jismu Lippu Lupu. Laqmu Lupu. Lippu Lupu. Kien jgħaddi meħdejna bil-karrijiet, bil-karru, mhux bil-karattu, il-bejjem bil-karru. U l-karru kien li ġara l-qambina bieħta. Għaliex, għalek kien għazbuħ biex il-karru kien li jikkwartja bħal karozzin, u jibħal karozza suq. Għax il-rota ta' qoddim id-dawar imlaw jawlaw il-fejtrit. Mux bħal karattu li jibqa dejjem dirett. U dak kellu 4 roti il-karru, mux 2. 2 wara u 2 qoddim. U b'ta' qoddim iġbdu l-bejjem u jikkwartjaw kif il-fejjem u l-bejjem idur. Għattifem, kien jara maġi żwiemel fuq. U meta ġiet il-qampina kienu għaw il-banetti ġa. Bil-qampina fuq il-puntaw ta' bil-Karku. U minn hemm sa fil-Knisja daħlet b'żewġ banet. Kien hemm żewġ banet u wara xulxin. Telet il-ġiferi bil-xismu kif jgħidu. Bil-briju.
Tajjeb. Mbagħad ħaw biċċa xogħol biex tal-aħħar xi nies magħhom jgħidu x'inhu qed ngħidlek telet meta twilet jien. Il-Kamp Nar għax ġib l-għodda mid-dokjart għax kollox l-idej. Il-Kamp Nar ramaw cross hekk u hekk bil-wires. Rabtuh biex ma kienx jekk jiċċaqla xi ġebel ikun mismun tajjeb il-Kamp Nar għax rax saħħat ikun hemm. U mbagħad ramaw il-wires għax bil-wires telet. Wires x'nin tom mhux xi wires irqu. U mbagħad għamlu mrat tisfel u dawk tellewwa għax l-imrat kienu għamlu hekk. Wieħed fuq kull naħa iduru u dejjem kabbu wajer, dejjem tiela. Tiela bil-mod il-mod taqqas tara tiela. U xħawas fit-tieqa nismagħhom jgħid biex ma rajtux għax ngħidlek kondanni kif twilet. Xi waslet biex tidħol fil-Kamp Nar ħareġ xi tagħna magħha. Il-lippu minn kienu responsabbli mit-tluq tagħha jgħidu għax smajthom jgħidu ma rajt xejn. Jġibda hemm ritratti ta' hemm ritratti. Hemm ritratti fil-gazini hemm ritratti. U ma tkun ta' fejn qegħdin insomma fejn Kienu għamlu taqbila fuq għal-qampina, kienu għamlu taqbila fuq imma naħseb kienu jqablu x'għandhom qed ngħidlek. Tal-propostu bes tal-propostu niftakar jien. Qed tifhem? Tajjeb, tiftakar xi taqbili toħra? Imma bħalissa nsejthom. Tkun tista' tgħaddihom. Ma jimpurtax meta tiftakarhom. Għaddihomna. Jekk ikollok ċans. Mbagħad niftiktibhom dik. Tajjeb. Nirringrazzjak ħafna, vera ħadd gost. Kuntat niftakar xi tnejn imma ninsa. Naf kienu jagħmlu kien jagħmlu in-nisa l-iktar in-nisa kienu jqogħdu jqablu bejniethom. Għanja waħda qed niftakar l-ewwel waħda. Għanja antika di, antika. Aħjar, għajdin. Dakħanin nitwil wirqajja, di għanja tan-nisu. Dakħanin nitwil wirqajja. Donnu labra ġal-istoċ. Kull ma jirbes kollox ixraqlu, sal-ħatina tal-arloġġ. Għax l-istoċ kienu jagħmlu il-ħajt imkebbeb fil-moqna tal-ħjota. U l-ħatina tal-arloġġ kienu l-arloġġ kienu kun daqshekk, kienu jgħidu tal-but. Kienu jagħmlu fil-but bil-ħatina miegħu, kienu tkun sabiħa l-ħatina, kienu tal-kromju. Allora, l-għanja edha jek, il-katina tal-arloġġ, insomma kif kienet il-bicċa ta' xlot. Din għanja antika ħafna ta' żmien. U kont tismaħħa minn nanna jew minn ommok forsi, ommok kienet tgħidha jew. Le ma niftakarx minn. Kienu niftakar li smajta jien jumma. Għax kienu jagħmlu ħafna jekk għana jekk u bħalissa nsejt għax kieku niftakar. Nanni ta' zon uħra. U ma ninsiju. Ġenni niftakarek f'xi tnej. U narġa ninsa. Tiftakar ejdomli. Ejdomla u tiktibomna. Kif? Jekk tiftakar ejdomla u tiktibomna mbagħad. Ta. Grazzi ħafna. Grazzi. Simma xin. Jinsib xiniet jinta. L-ewwel waħda kent fil-Knisja tal-Vittoria. U nisma' ħoss. Ħoss maqqas se tiddeskrivih. U jaqa' fjussa balla tal-kanuni daqshekk, ma' ġembi. Daqshekk ġilbot min jara, xi belu nofs. Ma' ġemb saqajja ġie. Li ġie laqatni brodu. Għax nisel daqshekk fl-art, għax para fuqi. Darb'oħra ġew il-bumbi ma' ġembna, ġew tlieta. Ġew tnej ma' ġembna, waħda ġiet viċin il-Knisja tal-Vittoria, tlieta żgur. U ġiet l-bumba tal-viċin, ġiet ġabitħa.
U kien hemm koppja għadhom jiżżewġu, jallak ma kinux bil-ħanimux, kienu għadhom jiżżewġu għandek hu. U qom, Alla għandek hu rejta ħirra l-qumu, u qom. U tiġi l-bumba fil-bitħa, u xrok, s-sodda tradmet biex-xrok. Kienu jmutu żgur. U ħarġu niftakru jennu. U ħarġu bil-ħwejx ta' taħt kif kienu. Bil-beża biex xoklu għadu. Dik waħda. Oħra, kent qiegħed ġej mis-Salini, għaxin kent imbagħad bdejt nikber, u kien ġej mis-Salini bil-ħmora, għaxin kent imur s-Salini ġejju sejjer. U kien ġej waħdi, jien bil-ħmora kienna. U tallaw ommu, dik it-tala tallaw ommu, dik kienet kella soldati minn fuq s-isfel. U ġebdaw meċer smettu taw xaba ma xingan. U jien niġri biex mmur fix-xelter tlaqt il-ħmora, u xħu wasat fix-xelter talqu. U kien hemm gard, faċċota tal-Knisja l-qadima. Kien hemm gard, hekk kien, blozzarin, hekk kien u hekk baqa'. Ma ċaqlax, daqdok sparor, għax tawna tom. Kienu naħseb xi 10 u taw xaba maċingan kullum kien. Għax l-aeroplan ma kienx jiġi wieħed ta'. Oħra, di qabel, meta ġew l-ewwel darba l-Ġermaniżi, kollu rajtu l-attakk mill-għala. U għanna rum ġejjin, mux wieħed u 2 u 4 ta'. 5 ta'. U l-port il-kbir jgħiduħ. Żgur, l-sukas kien jinżlu hekk. Kant rajthom jenna ġifjem, dom għad nifrinta xej. L-sukas kien jġiedu u jġibu bomba. Il-bomba jitla jena kumbat probabli meta jiddajġer, għax hekk kien jinżlu. Mux hekk ta', hekk. Kien tgħidhom madam, weħedhom l-aeroplan qed isiru, laqqas temmel il-pilot fuqhom. Dok rajtu kullu mal-għalqajjen. U għaraw jenna jatara u t-siju nosi, kent ma t-siju jen, kien hemm uħti, u kien hemm ieħor ġuvni, tiex kien bika bil-biża, daħal ta' wara kien hemm ħajt. Ġodda l-istess kamra tal-għalqa kien kellu qasma bil-ħajtek. U bieb fuqu il-ħajt. U dol bieb ħareġ xforzi u l-barra. U dun bil-biża daħal taħtom hekk u jikpi ta' bil-biża. Uħti li l-istess, u jenna ġalal, għarek, nejdom xqet nara. Umba fl-axar għara ċezzjon u għabinna għabla. U sparoni għagġal kamra ta' xken beda jibza. Bdew jibza u mbagħad li nibdew jibżewni ta' wara. Dejt nibza wara. U darboħra munna, nejlek tal-gwerra, darboħra munna missieri ta' ħalluqa, għax kien birraxin il-meħ. U ta' imuru qassam ħalluqa. Insomma, u munna l-ewwel darba, u kif wasalna f'xi 8 fil-għodu daqqerrejt. Kienna fejn l-iskola tal-gvern, skola primarja, ħalluqa. U munna fix-xelter. U x'kien nżenna fix-xelter, ftit wara ġew jitfew. U l-erġun weħed, u x-xelter sejjer kullu ta' jgħu l-bombi, bil-xismu, bil-għas taħħom, bida jgħamil hekk. Isu terremot kien. U mbagħad f'xi-4 spiċċali l-ret. U mbagħad missier kienu bih bil-fonoturu missier daqshekk qassamna ma murniex iktar. U aħna ġejjin, bdejt nara l-ajruplani jaqbdu jien. Għax ħarftu ħreġ ndukun wara x'kienu ġew, qed ngħidlek ġurnata sħiħa. Nisimgħu minn ħin għal ieħor u l-eret ma qatax baqa' bil-ħin tal-eri. U mbagħad aħna ġejjin, bdejt nara l-ajruplani jaqbdu. U nies kienu ħafna nies pajżana, mis-soldati kienu pajżana jaħdmu xi xogħol. U bdejna ntejqgħu magħhom ġejjin minn fuq ix-xogħol. Dawk jaf kif xi ġurnata għamlu hemm dakonhar. Kellhom xi xelter naturalment. U nara dal-aeroplani u kien hemm wieħed għodu sħiħ. Għax kien hemm xi 6 jaqbdu ta'.
Mux dal-boomers kienu, għax kienu ħafna tipi ta' aeroplanet ta' ġejjin sejrin. Mux, kienu aeroplanet ta' żewġ sidnub. Ketna Roma għaddejjin. Mux wieħed kellu tnejn, żewġ sidnub. Ejju. U narratu l-aeroplan u t-sħiħ id-dok tal-Ewropa jisplodi. Ek ta' tifel li kan jiġri f'moħħi. U f'daqqa waħda jisplodi, u jċir kull ma kien bidejt irija mera meju. Missier, u mduxu, għetlu l-leċe ma ġara xej, il-missier, għax xoħaz, għandak missier jħsibu fil-żim, ma biex jissu. U jgħet nara nemmulab. Għetlu l-leċe ma ġara xej, sploda aeroplan bas ma ġara. Għax, ma t-ġiġ naqra, ma kellekx naqra kuraċ, ma ta' xej, t-laqqas. U l-għom f-furija ta' għaddejt minnum jien, kelli nibqa ħajjin, taħġi. Għadnejlek, dik ta' ta' xaba maċinga, ma kelli nibqa ħajjin, tal-law għamu redu xullu. Kienu jiġi aeroplan mal-ġurnata, jħu ritratti, u kun jgħidu dok ta' tħexxif. Un bat wara fuq li jaraw jiġu attakkaw. Rajnija, niftakar anka ġew, meta spiċċat il-gwerra żgħar ġew il-Burġunieri Ġermaniżi għaw Sant'Andrew. U darba rajt logħba futbol minn tagħhom. U fl-uniformi kellhom ġekketta u qalsit tal-kakin u żewġ irqajja daqshekk ara daqshekk. U vali jekk. Blu. Waħda fuq darhom u oħra fuq qalsit. Biex jintarfu. Għax kienu jiġu xi tnieħ dejna. Jinżlu ħdex għandna kienu nqogħdu għandu tiraw tal-bolla kienu jiġu bil-mixi jsibu lilna l-ewwel. U ġieli ġew hekk u li jtuhom jagħmlu għabduhom jagħmlu xi ħaġa kienu jagħmluha to biex jqedgħu xi ħaġa ma kienx kellhom flus. Probabbli ma kienx kellhom flus. Qed tifhem? Il-karkariż kienu jilqgħu. Kif? In-nies ta' bil-Kirkara ma kinux jistmerruhom, mhux vera. X'jagħmlu? Kienu jilqgħuhom. Le, jisemmu ħna, ħonna, ma kienx jgħidulhom għax hekk u għax hekk. Dur xinxilġa, għabdu burġunier xi tgħidulhom xejn. Dak kienu ġew bħala burġunieri jew. U dak niftakarhom ukoll jindimu għaw ħafna ta'. Kienu jiġu, kellem il-gard, wieħed fuq il-kantoniera mar fejn kienu qegħdin huma. Bl-azzalin naturalment, hemm fuq biex hekk jaħrab xi ħadd għala xi ħaġa. Ikunu jiggwidaw naqra hu. Ma kinux ikunu weħedhom, kienu jkunu massa fuqhom. Qed tifhem biex ħadd ma jaħrab jew jiċċaqlaq. U ma kienu jtuhomx naqra lif u kienu jiġu xi tnejn ħdejna. Jew tlieta kienu ma jkunux ikunu ħafna. Wieħed niftakar kien jismu Linz, għax kienu jiġu tnejn flimkien. U li oħra nsejtu ismu. Wieħed Linz kien jismu. U li oħra nsejtu. Kienu naqra kbur fl-età ma kienux jgħodhom tal-lieva taw, kienu għadhom dawk tal-40 sena, 45 sena. Nistħajjelhom jien dak iż-żmien. Kienu jiġu. Tajjeb. Nislu ħdejna. L-estate, pa. Grazzi ħafna. U proset.